Se nibqgħu ninvestu fil-medja tagħna ħalli meta tiġi l-isfida elettorali naraw li konna l-aqwa tamir possibbli. Hekk wieħed il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija fit-tmiem l-edizzjoni speċjali ta' NetLive li nżammet il-ħadd u li matula nġabru 73,350 euro mid-donazzjonijiet tat-telespettaturi u s-semmija tagħna. Robert spjegali flimkien mad-diriġenza tal-medja tagħna li it-target kien illi bejn wieħed u niġbru 50,000 għax dak kien il-costings li għandna. Sa issa xi telefonati għadhom qed iċemplu u nħeġġitkom tibqgħu iċemplu għax anke l-aħħar darba bqajtu ċemplu saħansitra wara l-ispeċjal programm, ġbarna s-somma in eċċess iktar minn dak li kellna bżonn u allura 73,350 euro. Tkellimt ma' Robert Malaj diġà, kull ammont miġbur, l-ammont sħiħ xorta ħajmur għal-medja b'mod totali ħalli nibqgħu nattrezzaw, nibqgħu nippreparaw, nibqa' jkollna l-aqwa. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista ringrazzja mill-qalb lil dawk kollha li taw l-odja tagħhom anke li ċken waħda għax jaf li din saret mill-qalb. Mhux aħna l-Partit Nazzjonalista, mhux id-diriġenza l-Partit Nazzjonalista, immintom il-Partit Nazzjonalista. Grazzi ħafna. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li m'għandux kliem biex jirringrazzja lill-impjegati u lill-volontiera li bis-saħħa tagħhom il-medja tagħna tkun tista' tkompli mixja l quddiem. Tenna li ugburi li jara lil dawk kollha involuti fil-medja tal-Partit Nazzjonalista meta taħt stress jiskopru aktar riżorsi ta' xulxin u jkabru aktar il-ħbiberija bejnietom. Akkumpanjat mill-viċi kapijiet Robert Arrigo u David Aġus, kif ukoll mis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Francis Zamid Dimek, Adrian Delija fakkar fl-appuntament li jmiss ta' maratona ġbir ta' fondi fid-29 ta' Ġunju. Dakinhar il-Partit Nazzjonalista se jkun qed jiċċelebra l-50 anniversarju tal-ġurnal In-Nazzjon li kien ġie ppubblikat għall-ewwel darba fl-ewwel ta' Lulju tal-1970. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista esprima it-tama li sa dakinhar titjib is-sitwazzjoni relatata mal-coronavirus u bekk ikunu jistgħu jinfetħu mill-ġdid il-bibien tad-Dar Ċentrali.